kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne il-ħamar ħiġ jizda joġobni li ħerġaluna nitri ħazina u jibda Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal-Ruħ John Cilja, Joseph Karwana u Carmel Bonello. Jeħuti nitolbu maħfra għal-ħtijietna quddiem l-imħabba kbira ta' Alla lejna. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu mulej ħniena. Kristu li għalina tajt ħajtek fuq is-salib. Kristu ħniena. Mulej, inti l-maħfra ta' dnubietna, inti l-paċi ta' qalbna. Mulej, ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int biex teħlisna mis-seta tal-għadu tagħna, rrit li jibnek jieħu il-mewt tas-salib għalina. Għati lilna għaddejja tiegħek il-grazzja tal-qawmien għal-ħajja bibnek Ġesu Kristu Siedna li ju Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Sidi l-mulej tani l-sin ta' wieħed jitgħallem biex nara f'nejn lil-jien b'xi kelma. Ta' kull filgħodu qajjim lil-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jiena ma webbis rasi, ma rġajtx lura. Tajdari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu nitfu liħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżeq. Sidi l-mulej jenni, għalhekk ma nitħawwaġġ. Għalhekk għamilt wiċċi bħal żniet. Jiena naf li ma jkollix minix nistħi. Dak li jagħmel ġustizzja miegħi jinsab fi qrib. Min se joħodha miegħi? Ħanoqgħod għal-ħaq flimkien. Minnu kuntrija, ħajjersaq lejja. Ara, sidi l-mulej jenni, min se jagħtini t-tort? Il-kelma tal-mulej. U Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Għax minħabba fik qiegħed nilqat maqdir u l-mistħija tiksilu wiċċi. Sirt barrani għal-ħuti u li tommi ma jarfunix għax il-ħeġġa għal darek fnietni, it-tajjir ta' min jgħajjar lilek waqa' fuqi. U Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. It-tajjir qasamni qalbi u fnieni, fittixt min jgħadirni u ma sibt il-ħadd, u min ifarraġni u ma kelli l-ħadd. Tawni bikel il-velenu, sqewni l-ħal meta kont bilaċ. U Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Infaħħa l-isem ta' Alla bilana, inkabru bana tarat il-ħaj, hekk jaraw li msejkna u jifirħu, u tagħmlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla, għax jisma' il-fqajrin il-mulej ma jismerx l-imjasrin tiegħu. Inqumu bil-wifqa. Islim għalik sultan tagħna li qatt ta' rrida ta' missierek, ħaduk
biex isalbuk bħal ħaruf ġwejjed għal qatla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien wieħed mit-tnax jismu Ġuda l-Iskarjota mar għand il-qassisin il-kbar u qalilhom: xi tridu tatuni u jiena nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. Huma tawh 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi, id-dixxiepli resqu lejn Ġesu u qalulu: fejn triedna inħejjulek l-ikla tal-għid? U hu qalilhom: morru l-belt għand it-tali u għejdulu: għallek li Mgħallem is-sija tiegħi waslet, jien se nagħmel ikla tal-għid għandek mad-dixxiepli tiegħi. Id-dixxiepli għamlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija qagħad fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt l-ikel qal: tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini. Huma bdew isewdu qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jistaqsih: jaqgħu jien mulej? U Ġesu weġibhom: dak li jmitt idu u jbill il-ħobs fil-platt wieħed miegħi, dak se jittradini. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu, imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun moti f'idejn l-dewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn. Qabeż Ġuda dak li tradieħ u qallu: jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu: int qed tgħidu. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum eżies propju l-aħħar Vanġelu qabel nibdew it-tridu tal-għid, it-3 ijiem li jwasluna għall-għid. U dawn huma 3 ijiem li aħna ngħixuhom bħala jum wieħed. ċelebrazzjoni li tibda minn għada sa ħadd il-għid. 3 ċelebrazzjonijiet maqudin f'ċelebrazzjoni waħda. U l-Vanġelu tal-lum ipoġġu quddiem għajnejna it-tradiment ta' Ġuda. U jien nixtieq li llum nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza tagħna. U nerġgħu nisimgħu dik il-kelma ta' Ġesu: wieħed minnkom se jittradini. Interessanti u xi ħaġa sabiħa fl-Apostli li dawn ma jibdewx jgħidu naħseb Dun Ġerard, naħseb Anton, naħseb Marija. Ma bdewx jippuntaw subajhom fuq xi ħadd minnhom. Imma għamlu l-eżami tal-kuxjenza tagħhom u bdew jagħmlu din il-mistoqsija lilhom infushom: jaqgħu jien? Aħna llum ħafna drabi dan qegħdin nitilfuh, dan is-sens ta' eżami tal-kuxjenza. Huwa ferm iżjed faċli li jiena nipponta subajja fuq ħadd ieħor. Huwa ferm faċli li jiena ngħid bil-ħażin ta' ħadd ieħor, imperreċ l-iżbal ta' ħadd ieħor. Nikkundanna lil ħadd ieħor biex jien nidher pur nadejf. Il-Vanġelu tal-lum irridna nidħlu fina nfusna.
biex aħna wkoll nintebħu bit-tradiment tagħna. It-tieni punt li nixtieq naqsam magħkom x'wassal lil Ġuda biex jittradih. L-imħabba żgur, il-kilba li kellu għal flus, infatti għal ftit għal 30 biċċa jitradieħ, imma fuq kollox jiena nemmen li wassal il-Ġuda biex jitradixxi li mgħallem tiegħu għax ma rnexxilux jaqra l-imħabba li Kristu kellu lejh. Hija xi ħaġa verament drammatika narawha għada meta niċċelebraw l-ikla, l-aħħar ikla tal-mulej. Mhuwiex il-bniedem li jinżel arku btejh quddiem Alla, imma huwa Kristu nnifsu li jitbaxxa jinżel arku btejh quddiemna biex jaħsel il-ħmieġ tiegħi. Dan il-ġest Ġuda ma għarfux, ma qraħx. Għax kieku Ġuda ntebaħ kemm kbira l-imħabba li Kristu għandu lejh, ma kien jasal qatt biex jitradih. Imma l-istorja ta' Ġuda hi l-istorja tiegħi u tagħkom eżies. Għax jekk aħna nirriflettu ftit u nistaqsu jaqgħu jien mgħallem, jekk jien nidħol daħla fija nfissi, jiena nintebaħ li kull meta ittradejt il-mulej bid-dnub tiegħi x'jiġri f'ħajti. Nażel lili nnifsi flok il-ġesu. Nażel l-egoiżmu tiegħi u nwarrab l-imħabba ta' Kristu. U dan lili jisraqli il-paċi ta' qalbi. Għalhekk eżies qegħdin din is-sena nagħmlu anke r-riflessjoni tagħna fuq l-Ewkaristija. Għalhekk eżies l-ewwel ħaġa li nagħmlu wara nroddu s-salib kull meta nibdew is-sagrifiċċju tal-quddiesa, x'ngħidu? Nistqarru quddiem xulxin li kollha kemm aħna midinbejn. U kollha kemm aħna flimkien mas-saċerdot, anke s-saċerdot innifsu mhuwiex meħlus minn dan, jisqar u jitlob il-ħnina ta' Alla għal 3 darbiet. ħajkunu dawn it-3 ijiem eżies. Ma ngħixuhomx bit-tradizzjoni, għax hekk is-soltu, għax nieħu gost bil-funzjoni, għax verament huma funzjonijiet li il-bniedem ibidluh jikkonvertuh lejn Alla. Imma ejjew ngħixuhom b'dan is-sens li jiena midneb, li jiena għandi bżonn l-imħabba u l-ħnina t'Alla. U kif qalilna San Pawl fil-bidu ta' dan ir-randan, ħallu lil Alla iħabbibkom miegħu. Mhux aħna, imma hu Alla li jiġbidna lejh. Meta nkun merfuħ fuq l-art jiena niġbed il-kulħadd lejja. Għax hawnhekk eżies, l-egoiżmu tagħna jista' jilab ħafna. Għax naħseb li jien għax ħadd immur il-Knisja, jien qed nikkonverti, jien qed insir tajjeb, jien aħjar minn ħadd ieħor, għax jien ammur il-Knisja, għax jien nitlob, għax jien. Innota ftit x'in tagħmel. Qed impoġġi lili nnifsi. U qed naħseb li l-konverżjoni tiġi minni. Il-konverżjoni mhija xejn isseħħ biss meta naraf kemm jien maħbub minn Alla.
Il-Mulej Ġesu jallimna l-erf tas-sew ta' min jittama fl-għajnuna talla. Nitolbuh għalhekk biex jagħtina din l-għajnuna ħalli aħna nersqu lejh sobina imma fiduċjużi fl-imħabba u l-maħfra tiegħu. Ngħidu flimkien għenna Mulej, għenna Mulej. Għall-Knisja sabiex qatt ma titradixxi lil Kristu il-għarus tagħha nitolbu għenna Mulej. Għall-mexxejja tal-popli sabiex jimxu fit-triq ta' dialogu ħalli jkun hemm dejjem futur ta' paċi u waqfien minn kull gwerra għal kulħadd nitolbu. Għal dawk kollha li jemnu fi Kristu biex jitqabdu it-taqbida tajba brisq il-foqra iż-żgħar tas-soċjetà nitolbu. Għalina l-koll biex innatfu qalbna ħalli tkun tista' tilqa' fija il-preżenza ta' Kristu rxoxt nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier il-ħniena ilqa' it-talba li qed nagħmlulek aktar ma qed joqrob il-jum tal-Għid li fih Kristu wara li xerred demmu għal dnubietna qam mill-imwiet biex aħna ikollna sem mill-glorja tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Henna lina Mulej, henna lina, henna lina Mulej, henna lina. Lek Mulej nollu na ismana, għalix fiki tamajna finike. Henna lina Mulej, henna lina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u fil-ħnina tiegħek għatina li niksbu l-frott ta' kull ma qegħdin nagħmlu f'ġeħ il-misteru tal-passjoni ta' ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier għaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana, il-qawmien glorjus tiegħu mill-imwiet, jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru il-misteru tal-fidwa tagħna Kristu Ġesu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint Mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku koll wara li klaħal kalċi, reġa radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li xirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej inħabbru l-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex f'tiġrij, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħarex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
senatikum kman damen ġdid li tħobbu l-Alla u lil xulxin min dan jarfukom lil kolin tom tiegħi jekk tħobbu l-Alla kif ħabejtkom waslet is-sija nisir qaddis biex inti seba lill-liben tiegħek għax din il-ħajja li jarfu l-kollilek biex dawk li tajtni jgħixu il-kollilek jisir qaddis ħarisom f'ismek dawk li tajtni nitlob għalihom kif intbat lili hekk inni batlilhom għax inħabbejthom kif ħabbejtni u għal dawk kollha li jemnu fiha kif inti fija u jiena fik hekk huma jkunu ħaġa waħda fina biex il-ferm tagħhom ma jispiċċa nitolbu. U Alla li tista' kollox wettaq il-qlub tagħna fit-tama li inti bil-mewta ibnek bħala bniedem għad tagħtina il-ħajja ta' dejjem kif juruna il-misteri qaddisa li jiċċelebrajna bi Kristu Siedna. Nixtieq nagħmlilkom hekk l-avviżi issa minn għada nibdew it-tridu tal-Għid. U għalhekk għada filgħodu fl-ebda knisja ma jkunx hemm qudies. Il-qudiesa tkun qudiesa waħda biss fil-katedral fid-9 ta' filgħodu għaliex għada ħamis ix-xirka huwa jum is-saċerdozju, it-twaqqif tas-saċerdozju. Infatti filgħodu għada kull saċerdot f'riġlejn l-isqof jerġa' jġeddet l-iva tal-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu. Nitlobkom pjaċir għada, ftakru fina fit-talb tagħkom. Ħafna drabi kull meta tiltaqgħu ma' xi saċerdot nieħdu gost nisimgħu il-kelma tagħkom u tgħidulna Fader itlob għalija. Dan aħna nagħmluh bil-qalb kollu. Ma għamlu intom ukoll, ftakru li aħna fraġli
bħalma jint fraġli jien minix aħjar minnek. Is-saċerdot għandu bżonn is-sosten tagħna, it-talb tagħna. Għalhekk inħeġġitkom biex għada jum is-saċerdozju Kattoliku hekk iżommu fil-qalb tagħkom, fit-talb tagħkom lis-saċerdoti kif ukoll nitolbu għal aktar vokazzjonijiet. Imbagħad fil-għaxija hawnhekk il-qudiesa li fija infakru l-ikla tal-mulej tkun fis-6:30. Fis-6:30 ta' fil-għaxija. Wara imbagħad il-Knisja tibqa' miftuħa għall-adorazzjoni sa nofs il-lejl. Imbagħad il-ġimgħa li huwa wkoll jum ta' sawm. Il-ġimgħa il-Knisja tiftaħ fis-7 mis-7 sa nofsinhar biex titkompla l-adorazzjoni. F'nofsinhar l-adorazzjoni tieqaf, il-Knisja tagħlaq biex tħejji ruħha għaċ-ċelebrazzjoni tal-Passjoni tal-Mulej u l-adorazzjoni tas-Salib. Nhar il-ġimgħa kbira aħna ma nagħmlux il-funeral ta' Kristu, imma l-għotja ta' Kristu. Kristu li jmut biex jagħti l-ħajja lilna. U għalhekk aħna nbusu s-salib biex nuru li vatana li lest li jien inġor id-batija tiegħi għax id-batija marbuta mas-salib mhijiex kastik imma hija għajn ta' salvazzjoni. Imbagħad is-sibt filgħodu. Is-sibt filgħodu hawn ċelebrazzjoni sabiħa li kien talaba li ssir fis-Santwarji Marjani il-Qaddis Papa Giovanni Paolo II. Is-sija tal-om. Ħafna minnkom għadhom qatt ma ġew għal din iċ-ċelebrazzjoni għal darba. Ħallu ftit fil-ġenb il-faċendi. Wejjew għal din iċ-ċelebrazzjoni sabiħa li fija aħna ninaqdu ma' Marija fl-istennija tal-qawmien. ċelebrazzjoni tieħu mid-9 sal-10. Imbagħad il-velja tal-Eid, l-ikbar ċelebrazzjoni tan-Nisrani. Tkun fit-8:30 ta' filgħaxija. Inħeġġitkom biex tieħdu sehem ukoll f'din iċ-ċelebrazzjoni. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.